Il-Gvern ġdid se jżomm il-bidla proposta fil-budget dwar it-taxxa tar-reġistrazzjoni tal-karozzi. Din il-garanzija li ngħatat bil-miktub mill-Partit Laburista waqt laqat mal-Assoċjazzjoni tal-Importaturi tal-Karozzi fil-ġimgħat illi għaddew tħabbret minn Joseph Muscat waqt żjara fil-kumpanija Burmarrad Commercials. Il-mexxej Laburista ħeġġeġ lill-Gvern preżenti biex juża ir-regoli leġislattivi illi għandu sabiex iddaħħal din il-miżura fis-seħħ mod immedjat. Din il-miżura tfisser tnaqqis ta' 30% fir-reġistrazzjoni tat-taxxa fuq vetturi ġodda, teknikament magħrufa bħala Euro 5, li jfisser karozza ġodda żgħar jiġu jiswew ma' 800 euro inqas. Intant waqt li kien qed iżur il-Burmarrad Commercials mad-diretturi tal-kumpanija Joseph Muscat qal illi dan in-negozju huwa sinjal ċar kemm in-negozji tal-familja jistgħu jkunu suċċess. Mario Gauci, wieħed mid-diretturi tal-kumpanija qal illi l-kumpanija qatt ma beżet mill-bidla. Spjega l-proġetti ppjanati tal-kumpanija fosthom proġett infrastrutturali b'investiment ta' 10 miljun euro, kif ukoll illi tirdoppja n-numru ta' ħaddiema tagħha. Il-futur tal-kumpanija tagħna bis-saħħa ta' tfal u l-ħaddiema li għandna l-kuraġġ li jiġri x'jiġri fil-pajjiż nibqgħu nibnu fuq li diġà bnejna. Għandna proġett f'moħħna li beħsieb ninvestu biex nkunu nistgħu nħaddmu iktar nies u nagħtu iktar servizz u nżidu l-flotta tal-leased vehicles li għandna bħalissa b'ammonti sostanzjali. Din l-inizjattiva kienet infaħra mill-mexxej Laburista li qal illi l-familja Gauci irnexxielha tibni kumpanija li żviluppat minn persuna waħda għal 50 u issa se tirdoppja l-ammont ta' ħaddiema. Il-mexxej Laburista semma ir-roadmap ippreżentat mill-Partit Laburista fil-qasam tal-enerġija li permezz tiegħu il-kontijiet tad-dawl u l-ilma se jorħsu minn Marzu tal-2014 għal familji u sa Marzu 2015 għal negozji anka għal kumpanija bħal ta' Burmarrad Commercials. Din il-miżura u aktar inċentivi li se jitħabbru fil-ġimgħat illi ġejjin se jagħtu spinta lin-negozji biex joħolqu aktar impjiegi u jsaħħu l-ekonomija ta' pajjiżna.